Il-fatt li fl-ewwel sena tiegħu il-Gvern wettaq terz tal-manifest elettorali jawgura tajjeb ħafna għażmien li ġej. Għal dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella waqt attività politika f'Marsa Xlokk. Il-Ministru Vella fakkar kif ir-riżultati eċċellenti qed jinkisbu mingħajr ma jintalbu sagrifiċċji żejda min-naħa taċ-ċittadin. Bil-kuntrarju għal Vella, in-nies qed jibqalhom iktar flus fil-but. Sostna li permezz tal-vot tal-24 ta' Mejju, il-poplu għandu jibgħat sinjal biex il-Gvern ikompli jsaħħaħ il-ħidma tiegħu. L-ewwel qabel kollox saħaq Vella, fil-Parlament Ewropew għandu jkollna membri parlamentari li jirrappreżentaw il-ġid ta' pajjiżna. Xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista diġà m'għamilx fil-passat, bħal meta ħadem kontra Malta dwar il-kwistjoni taċ-ċittadinanza b'investiment. Il-kandidat tal-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew Sharon Guder saħaq li mal-Partit Laburista iċ-ċittadini għandu jkollhom moħħhom mistrieħ għaliex Gvern Laburista dejjem wettaq dak li wiegħed. Huwa deskriva lil Partit Nazzjonalista bħala partit sfokat li jastjeni meta affaċċjat b'deċiżjonijiet importanti. Partit li qed jirrikorri għall-aħħar tattika tiegħu dik li ħajar lin-nies ma jeżerċitawx id-dritt tal-vot. Għalhekk Guder saħaq li astensjoni tfisser vot ta' fiduċja lil Partit Nazzjonalista. U appella lil poplu biex jiġġudika lil Gvern fuq it-track record ta' determinazzjoni u lealtà. Il-kandidat Miriam Dalli qablet il-ħidma tal-Gvern Laburista fl-ewwel sena tiegħu ma' dik ta' Gvern Nazzjonalista tul 25 sena. Qalet li Gvern Nazzjonalista wiegħed ħafna l-familji li jgħixu fin-naħa t'isfel ta' Malta, iżda fil-verità dawn id-distretti intelqu. Fost il-ħidma tal-Gvern semmit il-qalba l-power station li opera bil-gass, l-aktar sors ta' ġenerazzjoni nadifa u li ma jikkawżax mart respiratorju. L-istess power station li se twassal għal kontijiet orħos. Dalli sostniet li l-Partit Laburista huwa l-partit li għandu l-enerġija biex ibiddel il-ħajja tan-nies għall-aħjar u d-determinazzjoni biex iwassal l-aqwa u l-aħjar lill-familji.